naħseb dak li għaddejna tul snin. Żmien ta' tibdil, xi stejjer li għalmuni. Esperjenzi li jibdluk, tgħid tal-aħjar kemm fit-tajjeb wara l-biki ngħix aħjar. Jien naf li kolli nerġa' ngħix mill-ġdid, ftit hemm li nibdel. Xejn mhu għal xejn anke il-ħażin jagħmel kif temmen fik tul ħajtek. Jien nemmen dak li għamilna kien għal-ġid. Ma' kull xkien jien dejjem sibt min jgħinni. Differenzi li fixkluk u ġieħ il-qalb. Issa tajjeb dejjem jirba' fuq l-imrar. Jien naf li kolli nerġa' ngħix mill-ġdid, ftit hemm li nibdel. Xejn mhu għal xejn anke